autor, Hasib, Mala fl studio, Professor Oliver Frigiri. Għazak tal-ġiet fil-studio, professor Leverġiri. Għadha kif xieċ ktib. Saċertu punt tista' sejħlhom parti biografija, manka wkoll il-ħsibijiet tiegħek, l-esperjenzi tiegħek. Bejn is-snin 55 u 90, ġifieri mhux l-esperjenzi kollha tiegħek. Fjuri li ma jinxfux. Għalfej l-għonet dat-titlu. Fjuri għan xija kemmen ħafna żgħar fil-kotba tiegħek. It-tieni għax kienet frażi li kienet tgħid ommi, fjuri ma nxfux, sempre viva ġifieri. U tgħid għax ma tifkiriet li tagħmel kemm tagħmel tgħix fil-ħajja u tikteb u tiftakar u x'naf jien ma tinsihomx. Bil-fatt b'xi mod nirrikostruxxi l-istorja ta' familja medja, jiġifieri hija kulħadd, nittama' li min jaqra dak ktieb jien nixu li jsib dan is-sens ta' average family Maltija. Però fis-snin imqan li ntaqbel indipendenza ġifieri 55 64 u mbagħad wara. Sassin design. Jena t-prova l-argumenta. X'kienet il-raġuni u l-enija li l-Aċisof Gonzi u Domintov waslu f'konflitt bejnietom. Kien xeqda minn deħ, minn dak iż-żmien, naħseb li jiva. Ġifri tensjoni bej Knisja u Stat. Jitmur l-ura forsi anki sa' żmien kavalli u x'nafin. Imbagħad il-fatt li n-naxxina nagħdu l-indipendenza bla ma kellna skontri kbar fit-toroq. Provajt anki niġustifika l-fatt li konfronti li kena bejn l-Lejber Nazzjonalisti kienu, jina jishtaw naturalment bħala żagħżugħ, u bħala kittipu kol ti permettili, bħala alternativa tagħna ta' gwerra ċivili. Inexxina bħala Poplu Żgħir nevitaw il-weġat il-kbar nett li għaddew minnhom kolonji oħra kif nafu l-aktar fl-Afrika u niksbu dak li fil-fatt ħafna pajjiżi anki fl-Afrika għadhom ma kisbux. Ħawa fiftu dawnhekk. Ħafna nies meta se jaqraw dan ktieb, ktieb imdaqqas mhux ħażin imma daw il-kotba jinqraw b'ċertu gusto kif jgħidu bil-qalb għax in-nies iħobbu jaqraw fuq x'għandhom jgħidu nies bħalek minkejra forsi ma jaqbux ma dak kollu li tista' tgħid. Imma ċertament il-bidu iċkunitek huma partijiet li forsi mhumiex daqshekk interessanti daqs forsi tal-partijiet politiċi imma li kienu formattivi fil- biex wara forsi bdejt taħseb kif bdejt taħseb. L-impressjoni tiegħi ommok kellha influenza kbira fuq il-formazzjoni tiegħek. Ħafna, fis-sens li jiena rekatlek qed nipprova nirrakkonta dak li fil-fatt ta' kulħadd. Però kif ħassejtu jien, ċertu ngħid tal-Furjana, l-aktar Valzunetta, u mbagħad fl-edukazzjoni tiegħi bħala seminarista fl-università u fil-qasam tat-tagħlim. Jiġifieri fittixt li nara li dawk id-drawwiet li kienu karatteristiċi lilhom jien li għandi ċertezza narom isom leġenda, ek nara kontom il-lum, jisiru xrafa. Intestijaj ta' l-studenti tijaj stess din, ta' għadet niktar dan il-ktib u għanki ġizim jgħak għan jiftaħ il-romanz. Indunajt li ek nara konta, tifkiet ma ta' semliċi ta' xi 40-45 sena ilu, l-studenti ta' l-lum, fl-intelligenza u fl-għal taħħom, jibqaw s-summati ħarsu lek, ma' xinti ta' xinti ta' rakonta. Japprezzaw l-affarijiet, u ma jindunax li minn dak nar sar l-lum għaddew bis 45 sena, ma ddewx 200 sena, 300 sena, ġifiri jen provar nifem kif l-istoria ta' Malta, kif kienet sabiħa sempliċi f'qira xi ftit, minn hija klassi, minn hija diskrepanzi. Forsi kellha aktar valur? Kellha aktar solidi, kien hemm aktar eruq. Illum li għandna ċertu benessri minn kell problemi kollha. Għandna sistema ta' uprooting, ta' żradikament, u dak provajt nifhmu, ġifieri jiena provajt nirrakkonta x'ġara u x'qed jiġri issa. Qed nikteb illum dak tibtu fid-disajniet ilu jiktbu dar-ħadd 13 sena ġifieri. Dan ħafna naħseb qabel ma nippubblika. Il-programm qasir u jkoll il-mentalità tal-lum fuq dakinhar. Ikoll inżerżaq ovvjament mistoqsija oħra. Ċertament kien hemm żewġ avvenimenti importanti fil-ħajja politika ta' Malta li sfortunatament ma nistgħux nħarsu lejhom mod mhux dispassjonat, fis-sens hemm il-kwistjoni tas-sittinijiet, Knisja versus tista' tgħid il-kwistjoni tal-interdett u kien hemm iż-żminijiet tat-tmeninijiet. Issa llum meta tħares lura,
tifhimhom mod differenti, tħares lejhom mod differenti jew għadek għadek imweġġ, għadek parteċipant f'dawn l-affarijiet kollha. Jiena għexthom sejjer bħala tifel tal-mużew, fil kont fuq il-parti ta' min qed jiddefendi l-Knisja kif fimni dak iż-żmien. Kienet l-aħħar kruċjata insomma, kien hekk l-aħħar anke Arċisqof ta' natura politika wkoll. Kellek is-Supreme Ministru min tofa li qal speċi jien nikkmanda. U Arċisqof li qal jien nikkmanda, l-frażi famuża ta' Benitom għadew ħar snin u żada bgħu miegħi, jew min tof jew gonzi. Jiena provajt nifhem dik id-dialettika dik il-konfrontazzjoni. Naħseb li hija ġejja ħafna minn qabel il-partiti tagħna, qabel ma l-Knisja tagħna għadet anke xejla politika. Imma kien hemm fin-nofs, jekk Malta se tintegrawha mill-Ingilterra, jekk se tibqa' parti naf kolonja bil-modi tagħha, imbagħad it-tmeninijiet, kif ħares lihom? It-tmeninijiet huma l-istess rabja tas-sebgħinijiet u s-sittinijiet, jiġri rabja ta' Mintoff u sens ta' tiġdid li kellu l-Partit Nazzjonalista kienu kważi kważi aġenda antika. L-aġenda fetaħa Napoleon. Meta mbagħad b'mod mill-aktar maġel u frenetiku kellu jalaqa' żewġ ċivili naf, nistennu kien sew stat, edukazzjoni, libertà, ċertu uguaglianza. Malta li Napoleon għatlu le, għax Napoleon kien qed jgħid il-ħaġa tajba però bil-mod l-għaxej bizzar tiegħu. U l-mattina għallu le wkoll fil-anki l-kobor ta' Napoleon f'ma ta' tilla. Aw ħafna protagonisti f'dak. Waqt dik l-aġenda baqgħet miftuħa sal-lum. Aw ħafna protagonisti f'dak. Għadha miftuħa wkoll naħseb ukoll. Naħseb għadha miftuħa u forsi l-aħħar mistoqsija forsi u nofs insomma. Fuq waqt dal-perjodu qabel id-design tiħriġ ktieb tħriġ ħafna kotba letterari, imma ħalli tkellmu fuq l-aspett soċjopolitiku, ħriġt il-ktieb fil-Parlament ma jibrux fjuri. U sensiela ta' inkontri, mhux inkontri ġifieri personali, ma anke inkontri f'sens ta' kritika mill-Perit Domintov. Illum qed ħares lura, fiftit kliem, kif tiddeskrivi il-persuna ta' Domenico Mintoff? Mintoff se taf tiegħek aktar kieku kien aktar għaqli li jisma li l-min kien qed jisimgħu. Però l-figura ta' Mintoff hija figura dominanti, ġifieri għalija u affaxxinanti l-fatt li Mintoff kien jirrabja għal xejn. Boċċervi ma kien jirrabja b'xejn, dak ma sewx karatteristiċi tagħna. Jiena provajt ngħid li one plus one equals two tu għal poplu Malti. Malta mhux poplu wieħed għandha tnejn. Għandha żewġ kategoriji forsi anki fl-aspett ta' kultura, fl-aspett ta' apparenza tal-affarijiet, fl-aspett ta' sud u nord. Għawdex u Malta, jiena f'Malta għandna żewġ karatteristiċi importanti, jien u l-ieħor. Il-partiti tar-raħal, żewġ qaddisin, qaddis stess inġelet miegħu nifsu x'naħ jiġu dik id-dualità. Naħseb li t-tixbiġ żewwa kemm Mintoff bħala bniedem li jirrabja malajr. Kemm Boċċervi li jiena kont nafu mhux ħażin ukoll, kelli xorta kien nafu mhux ħażin ukoll, bniedem li ma jirrabja b'xejn. It-tnejn jikkumplimentaw xulxin. U qed aġġel iż-żejjed forsi l-ħor. Dan huwa ktieb, ovvjament li jiddeskrivi jiddeskrivi iż-żmien tiegħek sakemm kellek 43 sena, mhux hekk jekk għamilt il-kalkuli tiegħi tajjeb. Wara 43 sena, jekk ikollok tagħmel volum ieħor. Kif x'tagħmel? Fil-qosor ħafna, x'inhu ma ħsibiet se jinbidlu kompletament l-esperjenzi tiegħek? Jekk Malta se tibqa' teżisti għolja. Bħala parti minn Ewropa fejn kellna bil-forsi nkunu, Malta ma tistax ma tidħolx fl-Ewropa. Però kif tista' pajjiż gżira żgħir ħafna bħal Malta teżisti f'ambjent ta' pajjiżi kbar. Dik hija naħseb l-isfida tagħna l-kol. U nara li fejn jista' jasal il-Partit Laburista, Partit Nazzjonista b'modi differenti jista' jasal poplu Malti, però wħedna biex nofsit li ma jintaqgħux ma naslux. L-isfida ta' Malta hija li tara li ċokon tagħha llum irid tiġi mejjus briga tal-kbar. Malta ma naqlix biex tgħix mal-kbar, però dejjem għexed fid-dea tal-kbar, issa tgħix magħhom fl-istess mod. Tuha partijiet jew tintrifes mod vera qasira x'littrament skadinna l-ħin. Temmen li nistgħu nelbu nelbu dal-ħanidu dal. Iva, naħseb li nemmen nistgħu. Professor Viġieri, xtaqt li kellek tarħin, bħal dejjem nejn ngħid l-istess ħaġa, fjuri li ma jinxfux, tifkiriet 1955-1990, ċertament min jaqrah jieħu pjaċir jaqraw ukoll l-esperjenzi tiegħek. Ringrazzjak tal-ġejjed.